Il-Gvern qed ikompli jagħti spinta qawwija lejn is-sistema ta' trasport aktar sostenibbli u teknoloġikament avvanzata b'investiment qawwi ta' 14 miljun euro fil-flotta ta' trasport pubbliku. It-tnedija li tifforma parti mill-Pjan Nazzjonali ta' Malta in Motion tara żieda ta' 40 tal-linja elettrika ġdida u l-bidu ta' proġett pilota innovattiv għal shuttle autonomu elettriku li se jibda jiġi ttestjat fit-toroq ta' pajjiżna fix-xhur li ġejjin. Dan l-investiment ħabbar mill-Ministru responsabbli mit-Trasport Chris Bonnet fil-viżjoni fit-tul biex il-mobilità f'pajjiżna tkompli ssir iżjed moderna, effiċjenti u ambjentalment sostenibbli. L-40 vettura elettrika se jżidu b'mod sostanzjali l-flotta ekoloġika ta' tal-linja, bittil li dan eventwalment tirdoppja milli llum. Dan il-pass wkoll marbut mal-mira tal-Gvern li għawdex ikollu sistema ta' trasport pubbliku kompletament elettrika, jitnaqqas it-tniġġis in ġenerali u titjieb il-kwalità tas-servizz. Il-Ministru qal li l-investimentu prova konkreta kif il-pjan Malta in Motion qed jitwettaq fil-prattika. Malta in Motion qed jitwettaq il-ġimgħa l-oħra llonċajna il-fast ferry ta' bejn Taslima Buġibba Għawdex, illum ilħaqna milestone ieħor l-elettrifikazzjoni tal-flotta ta' Għawdex. Illum ippreżentajna 40 karozza tal-linja ġdida ta' sizes differenti, fosthom anki l-feeder buses illi ħatibdew taraw iktar minnhom fil-lokalitajiet, kollha elettriċi illi lejn l-aħħar tax-xahar se jmorru ħafna minnhom li Għawdex biex il-flotta tal-karozzi tal-linja ġewwa Għawdex ġejja kollha elettrika. U żied li mill-ħadd li ġej jidħlu fis-seħħ rotot ġodda, estensjonijiet ta' servizzi eżistenti u aktar frekwenti fuq rotot popolari biex aktar nies jażlu trasport pubbliku. Iċ-Chairman tal-Malta Public Transport Filippe Kozmen qal li l-introduzzjoni tal-vetturi ġodda hi parti minn trasformazzjoni usa tas-servizz. Minn barrek Malta se tkun fost l-ewwel pajjiżi Ewropej li jittestjaw shuttle elettriku awtonomu f'kundizzjonijiet reali fit-toroq. Il-vettura li ġġorm sa 15-il persuna waslet Malta u mistennija tibda fażi tat-testjar strutturat għal mill-inqas 6 xhur fuq rotot magħżula kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-provi se jsiru taħt supervizjoni stretta b'operatura b'bord li jkun jista' jieħu kontroll immedjat tal-vettura jekk ikun il-bżonn. Il-proċess qed jitmexxa skont qafas regolatorju ġdid minn Transport Malta u se jsir osservat b'mod kontinwu. Il-proġett pilota jagħmel parti mill-inizjattiva Ewropea li qed tfittex li tirrivoluzzjona l-mobilità urbana b'soluzzjonijiet elettriċi u awtomatizzati. Proġett simili diġà qed jitħaddmu fi bliet oħrajn Ewropej bħal Amsterdam fl-Olanda u Tampere fil-Finlandja.